Fl-aħħar 24 sija nstabu 488 każ ġdid ta' Covid f'pajjiżna fil-waqt li fiequ 275. Fortunatament l-ebda persuna ma tilfet ħajjitha kaġun tal-virus. Il-każi attivi komplew jiżdiedu għal 7374, żieda li qed naraw jum wara ieħor tant li dawn reġgħu qed iħarbtu l-operat tan-negozji Maltin. Dan hekk kif diversi impjegati qed joħorġu bis-sick leave b'riżultat li l-uffiċini u l-ħwienet qed jispiċċaw m'għandhomx biżżejjed ħaddiema biex jaħdmu ġurnata ta' xogħol normali. Fid-daw ta' dan numru ta' operaturi li tkellmu mal-Gazzetta Times of Malta qalu li qed jikkonsidraw li jerġgħu jintroduċu l-obbligu tal-ilbies tal-maskri fuq il-post tax-xogħol kemm għall-ħaddiema u anke għall-klijenti biex bekk inaqsu it-tixrid tal-virus. Jekk dan isir huma se jkunu qed jagħmluh b'mod volontarju u mhux b'impożizzjoni mill-awtorità tas-saħħa. Fost dawk in-negozji li qed ikunu affettwati hemm dawk fis-settur ta' turiżmu li tant qed jaraw nuqqas drastiku ta' ħaddiema li qed ikollhom iridu jew ma jridux innaqsu l-operat tagħhom b'mod temporanju. Madankollu dan ifisser li qed innaqsu s-servizzi tagħhom fl-iktar żmien li jilqa' turisti f'pajjiżna. Problema li jidher li l-Gvern ta' Roberta Bela qed jibqa' jitfaħħa taħt it-tapit mingħajr pjan. Anke f'dak li għandu x'jaqsam l-element tas-saħħa qed ikun hemm ħafna elementi mill-professjonisti mediċi. Biswali f'Mater Dei issa huma kważi mimlija b'każi varji ta' COVID-19.